Nilqakom għall-aħħar paġna tagħna eżis tal-ispettaturi, nibda biex ngħidilkom grazzi illa li wara l-paġna ta' Norma u l-intervent ta' John diġà kellna feedback. Tajjeb, grazzi immens, grazzi tal-interess tagħkom. Però mija issa eżis tal-ispettaturi fuq sufani naqdet. Iż-żeffina internazzjonali tagħna, tajjeb, Cora Turner, Cora nsellimlek u nilqak magħna. Kif inti? Also, vielen Dank für die Einladung. Ich soll jetzt auf Deutsch sprechen, aber es ist ein bisschen komisch, wenn ich auf eine maltesische Sendung auf Deutsch spreche. Haben Sie etwas verstanden? Jina naħseb għalt li grazzi li studentni sew wasal. Ivekad, grazzi tal-studentni. Ta' xej stramba nitkellem bil-Ġermaniż ġew programm Malti. Proset, kemm inti bqgħu sal-aħħar vera sa taraw intelligenza tal-Maltin. Importanti ngħidu l-intelligenza tal-Maltin għandna talenti kbar u nies bravi. Qegħdin jagħmlulna onur barra minn Malta. Din Cora hija waħda minnhom. Tajjeb, mela ħanibdew tajjeb, pass. Tini ċans ta' xgerfixni mbirka. Tajjeb. Min fejn inti sabiħ? Lejn il-Melliħa. Tajjeb, il-Melliħa tajjeb ħafna. Jiena se nitolbok praspura ta' meta kont żgħira. Mela, praspar bin jaf kikul mammi kem tajlek, pero naħseb waħda mill-praspar li darba kontet namel zifna ili nisfen żmien twil. U kontet namel show, u zifna l-mammi bis kienet taf speċi x'kienet tarani niprattika għawek. U fħem minnom, taħħa xaġa kelli zarbu naqra bit-takuna u zlaqt. U biex nirranġa għamilt split, għax speċi ma nix nider li waqajt. Tifhem, u għamilt split. U ħadd manduna, ma għammi xa fiż-zifna qabdet tajat, tajat. Iva, naħseb li ndunaw li ma kienx parti mill-koreografija. Irridu ngħidu illi Cora hija tifla ta' Tanja Turner kienet magħna kemm fuq is-sufan u hija dik il-persuna li tgħinna ħafna u hija wkoll Cora oħda Davinja li tkun magħna kull nhar ta' tlieta jew kull 15 li taħdem il-crafts, ġifieri ara talenti fejn qegħdin tajjeb. Allura inti ta' kemm bdejt, ta' kemm kellek qed tagħmel inti bdejt is-sfin, ħanibdew minn hemm. Jiena kienet ħadetni l-mammi ta' sentejn u nofs il-bale. Bil-bale bdejt? Bil-bale bdejt. Mbagħad għandak iż-żmien għallima Malta kienet popolari tal-bale, mbagħad isu xi 10 snin wara ħattila wara li għadhom 12 snin ġifieri nissapporti bale biss ħattila ma jiena bżonn nagħmel xi ħaġa li niċċaqlaq. U bdejt nagħmel il-jet, u bad komplejt nagħmel il-belly dancing, għax rid xi ħaġa. Il-bale sabiħ u jtik posture tajba, però dejjem jisni rid nagħmel xi ħaġa naqra iktar movumentata u anke naqra xi ħaġa iktar exotic. U nassigurakom li tiċċaqlaq. Iktar il-qoddim sa taraw kemm tiċċaqlaq ta' vera dit tfajlata. Mela, Cora, fit-2009 ġejt magħżula biex tisfen ma' tim li kontu f'party minn film Indjan. Iva, daka kienu ġejjin ġifieri jagħmlu dix-xena minn ġo film Indjan għaw Malta u kienu qed ifittxu for another dancer. U għallu forsi speċi naraw xem fil-lokal, bdew ifittxu videos ġo Malta u raw il-videos tiegħi tal-belly dancing u għallu dina tajba, pero dak iż-żmien kont nisboħ xari. Issa bħalissa qasta timmaġinaw naħseb ma kont nisboħ xari bil-light sofor. U għallu li rid nerġgħu nisbaw skur. U ma kienx daqshekk problema xin speċi karna ġon skura u speċi xari naturali wkoll skur. Mbagħad kont ħadd kienet esperjenza tal-ġen u minn hemmhekk isu anka qabel, pero minn hemmhekk isu iktar għattat daw l-opportunitajiet forsi m'għandix nistenna li jiġu għandi, forsi għandi murjina li jom ukoll. Sewwa. Jekk ngħidlek il-kelma Hosanna. Dika kienet il-diska li sfint, waħda mid-diska li sfint jiena f'dan il-film. Il-film jismu Vini Tajandi Varuvajja, jien ma nitkellimx hindi, ġifieri. Le tagħmilek ġifieri dik il-lingwa indjana tal-film. Ġifieri ma nafx kux qed ngħidha tajjeb. Ma importax. U d-diska kienet Hosanna u actually dak li kompona d-diska. Għasibet nisma'? Dak li kompona d-diska, actually, huwa l-istess li kompona d-diska Jai Ho, li kantawa minn il-Pussycat Dolls. Bawna qegħdin naraw eżis telespettaturi l-filmati wkoll fem da x'inhuwa? Dan huwa belly dancing. Dan per eżempju bħalissa nagħmel belly roll. Jiena għandi kurżità kbira kif iċċaqlaq żaqek biss pereżempju. Dan huwa kollox training. Ovvjament.
Jiġifieri dak huwa il-muscles taż-żaq, aħna naraw meta naraw żaq naraw xi ħaġa waħda. Tifhem? Però jekk titrejni għall-muscles taż-żaq tista' li ċaqlaqhom tal-imod li tiġi isa wave. U infatti tista' tagħmilha kemm naħa u kemm oħra. U kemm joħodlok ħin biex inti tipprattika, ovvjament għad tipprattika? Jiena personali għax jiena dan huwa xogħli nipprattika kuljum. Ovvjament. Però biex ngħid il-verità mhux qed ngħidlek kemm imbagħad ix nipprattika kuljum għax naħseb anke meta pereżempju nkun naqra ma niflaħx u tabib jgħidli ħuda naqra easy, laqas inkun nista' nissapporti. Nibda nkollu ngħid strin saret nisfen u għandi bżonn nisfen, bżonn, huwa bżonn. Tħoss li huwa bżonn Iva, li tisfen. huwa bżonn. Ifhimni bħala professjonali tisfen kuljum anyways. Però għalija mhuwiex ma ngħidx pereżempju dan hawn xi struggle ta' kuljum jew hekk għalija huwa bżonn. Ok, tajjeb, intu wkoll kont mistiedna f'ħafna postijiet tal-Ewropa. Iva, kif naħseb dan huwa l-filmat li qed jidher, dana pereżempju hawnhekk huwa festival kbir ġo Fair actually u dana huwa ġo Nuremberg. Ta' qabel il-filmat kien ġo Czech Republic. Ok. U mmur hemmhekk għal dance festival jew inkella jkun hemm xi ħadd jorganizza xi ħaġa jkun irid forsi seffina mhux li tidher daqshekk Ewropea. Ovvjament ukoll sifirt anke bil-belly dancing ġo pajjiżi Arab. Sewwa, biex nħafu ftit biex għandna ħafna x'insaqsuk, jekk insemmilek short film by Davide Grisolia, tajjeb, xi tgħidli dwar il-parti tiegħek? Dana kien short film, production saret il-Ġermanja, li tawni l-parti prinċipali u għalija kienet xi ħaġa xina għaw Malta wkoll għamilt ir-rextajt u kont fi programmi, però qatt ma għamilt xi ħaġa li hija action. Allura pereżempju anke l-stuntman qabel ma bdejna nagħmlu x-xeni kellu anke jispjegali għax jiena saqajja nollija, però nidher li qed nisfen mhux qed nidher tifhem li. Ħarira tollija saqaj. U anke pereżempju li rrid noħodlu l-gan, dawn huma affarijiet laqas qatt rajt arma qabel. Jiġifieri sakemm però li kienet vera esperjenza sabiħa. Qabel inkomplu nitkellmu fuq il-short film, hawnhekk x'fejn qegħdin naraw? Mela, dan huwa festival fejn isir kant minn kantanti ġo Nuremberg u dawn huma żewġ rappers isimhom Braklu u rridu bħala l-ex tagħhom rridu jagħmlu xi ħaġa naqra differenti. Allura għamlu remix tad-disco għamlu Oriental remix u hemmhekk tħalt jiena. Tajjeb. Il-ġurnata tal-lum kif ġiet l-opportunità illi inti tgħix il-Ġermanja? Mela, meta kont għaw Malta, jiena diġà kelli l-website u kollox kien diġà jkolli shows barra. U l-Ġermanja kien wieħed mill-pajjiż li kont nippreċira l-udjenza hija udjenza tajba. U l-pajjiż iġobni għax kbir u hemm fejn tiftaħ ġieli anke pereżempju kolli shows l-Awstrija u Switzerland mill-Ġermanja tilħaq għax viċin. Tajjeb. Hemm relativament viċin. U but at some point ħadd id-deċiżjoni wara li għamilt il-bachelor's għaw Malta għat issa wasal iż-żmien li hawnhekk tajjeb kont tajjeb u ġobni Malta, però wasal iż-żmien li niftaħ x'imkien ieħor. Aw xina nara. Dak meta kelli. Ir-re u reġina ta' Spanja. X'kienet l-okkażjoni? Mela, dak meta kolli 16 kont irbaħt scholarship. Kienu jagħtu scholarship għal kull wieħed mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u xi pajjiżi tal-Latin Amerika tal-Amerika Latina wkoll. U bħala parti mill-scholarship kena nintaqgħu mar-re u reġina ta' Spanja u kelli immur bil-kostum tradizzjonali Malti. Kienet esperjenza bħal dak żmien kelli 16. Naħseb li fil-verità dik kienet l-okkażjoni fej wara dak it-trip jisni drajt l-insifer waħdi, għax dak iż-żmien ta' 16-il sena il-mami kienet inkwetata għax mort anke Spanja u l-Peru kien. U l-mami għax kont sejra l-Peru u l-bot u hekk imma naħseb hemmhekk jisni għamilt il-kuraġġ I can do this, nista' mor waħdi barra u jirnexxieli. Hawnhekk għandna ritratt ieħor, eh? Ja, mami hawnhekk xari. Dak li ħersan mhux jiena żiltu. Kemm kellek età ewwel? Naħseb ma nafx milli nista' nar forsi 2 and a half. 3. Naħseb jien. U dak għadda jiena daddy's girl, ta' vera? Hija għadni s'issa, iva. Tajjeb, proset. Naħseb qed jieħu gost jisemak. Ija, jiena daddy's girl. Tajjeb, proset ħafna. Jien għandi informazzjoni illi inti tfajla tħobb il-lingwi. Ovvjament barra l-Malti u l-Ingliż. Taljan, Spanjol, Ġermaniż, Arbi u Franċiż. Tini sentenza minn kull wieħed.
Okay, mela. Għajdli biex ħatkellimni, tali. Mela, bil-Malti naħseb tkellimna ħafna. I think that I can speak in English, there is no novelty here. Okay. In italiano posso parlare anche, però adesso non ho molta pratica perché non lo uso. Ma importax? En español hablo también, y bastante bien, creo, o lo espero, aunque ahora vivo en Alemania. Germany? Auf Deutsch kann ich natürlich, also nicht perfekt sprechen, aber natürlich benutze ich das oft. سوا عربي؟ باللغة العربية أنا بحكي بس هلا مش باللغة الفصحى، باللغة الأمئية، ما عندي ممارسة باللغة العربية هلا. وفرنسيس كلش فهمتي؟ فرنسيس. J'ai aussi pas de pratique avec la langue française, mais j'espère d'avoir plus d'amis de la France. Franċiż rasti. Sawa, sejd li xej ta' malajr imma ta' xa. Mela, kważi kull lingwa more or less l-istess ħaġa, però żied naqra pereżempju bl-Arbi għat li ma tantx għandi palissa prattika. Bl-Arbi u bil-Franċiż nista' ngħid li ma tantx palissa għandi prattika x'ngħix il-Ġermanja u ma tantx m'għandi bżonnhom. Però bl-Arbi qabel kont nitgħallem il-standard Arabic. Mbagħad meta tibda tintaqa' man-nies tibda titgħallem id-dialetti. Issa bħalis l-aħħar post Arbi li ġifieri domt hemmhekk sajf sieħ kien is-Sirja. Allura għandi dak id-dialett, allura semmejt li nitkellem bid-dialett. Bil-Franċiż għandi bżonn naħseb nagħmel iktar ħbieb minn Franza, għax tant kemm ili ma nużax. U Taljan u l-Ispanjol, l-Ispanjol huwa lingwa li għandi ħafna ħbieb Spanjoli. Sewwa. U peress li kont il-Peru, hekk u tallimtu kont iżgħar milli jien issa. Marija taħnina. Ejna nħobbhom il-lingwi. Il-problema biex tipprattika kollox, naħseb anke l-ewwel li kienu Norma u Ġon jitkellem anke bil-Ġermaniż. Smajtu jitkellem bil-Ġermaniż tajjeb ħafna. Mhux smajtu, battu diskussjoni ma nafux qalu ħana ta' imma bdew jitkellmu Ġermaniż jisom Ġermaniżi, ma nafx. Ma tniex sigriti kbar. Ma nafx hija jien sajtat għax ma fimtek. Tajjeb, imma naf li Ġon ħab pjaċir bik il-lejla. Tajjeb. Jekk insemmilek Eġittu. L-Eġittu kont imur hemmhekk biex nagħllem ġo festival. Tgħallem. Nagħllem hija. Ġo l-festival jismu Lejla Masrija. U dan huwa festival fejn jiġu belly dancers minn pajjiżi differenti u jitgħallmu styles ta' belly dance differenti. Sewwa. Bħalissa naturalment peress li hemm ċertu problemi f'dawn il-pajjiżi, naħseb mhux nipprova ma mmurx imma biex anke ma ninkwetax il-ġenituri tiegħi. Taf inti. X'inhu l-aktar importanti fil-qasam kemm ta' sfin, kemm tal-kant, kemm fil-partit fil-films, x'inhu aktar importanti? Mela, waħda mill-affarijiet li nemmen bija hija li know what you're good at. Pereżempju jien naf tkun taf il-prodott tiegħek sewwa, inti x'tista' toffri. Jekk pereżempju jien naf jiena nara li l-belly dancing bħala il-look tiegħi u bħala l-figura tiegħi narah li jixraq. Però pereżempju ma nagħmilx xi tip ta' sfin li forsi jien naf forsi xi Bavarian dance forsi li tkun iktar bjond. Allura tkun taf lilek innifsek, tkun taf xi jogħġbok u ma tridx taqta' qalbek. Għax fil-bidu meta tmur hemmhekk l-affarijiet ovvjament ħajkunu kollha ġodda anke fil-bidu jkollok jiena muvjajt il-Ġermanja u muvjajt 4 snin ilu. Jiġifieri meta tkun hemmhekk fil-bidu ħajkun hemm ħafna challenges. Pero jiena I'm up for a challenge, ġifieri. M'għandix dubju. Però naħseb li hija mixture ta' daw it-tliet elementi li tkun taf lilek innifsek, tkun taf il-prodott tiegħek u x'tista' toffri u ma taqtax qalbek. Proset. Kora, is-support tal-familja u l-ħbieb tiegħek kemm hu importanti? Huwa importanti ħafna, minn hawnhekk nixtieq insemmi, I mean apparti l-familjari tiegħi hekk nixtieq insemmi wkoll għax naf żgur li qed tarana l-best friend tiegħi jisimha Janice. U s-support tagħhom tal-familjari u tal-best friend tiegħi huwa importanti ħafna, anke pereżempju id-dedi tiegħi dejjem jgħid xi ħaġa u jiena li nsiba inspirazzjoni għax jgħidli jiena nixtieqek tkun hawnhekk, imma nippreferik il-Ġermanja u happy u successful hemmhekk. Ġifieri inti ma tarakx lura Malta? Never say never, però ejja ngħidu li bħalissa m'għandix il-pjan għax għandi. Inti qed tistudja ma nemmen. Iva, kważi wasalt fl-aħħar issa qed nikteb it-teżi infatti, qed nagħmel masters fil-linguistics. Qiegħda l-qalbi ħafna da fl-Università ta' Erlangen. Qiegħda l-qalbi ħafna u bħalissa ma nistax ngħid li qed nimmaġinani niġi lura. Però fil-futur min jaf forsi dak li jkun
jibdel il-pjan. Pero bħalissa l-pjan huwa li nibqemmek għandi anka xi proġetti ta' shows u hekk allura ovvjament. Tista' xi sek tagħmel mod ieħor. Tajjeb. U xi jfisser għalik imma li inti tgħix il-bogħod mill-familja? Ikun hemm drabi pereżempju fil-miliet. Fil-miliet huwa żmien fejn tibda tara l kulħadd mal-familji. U inti tgħid jiena ħammur lura fil-miliet, però għandi shows, allura jkolli nibqa'. Tifhem, allura jiena l-ikla tal-miliet nimmissja. Tifhem, però naħseb li illum il-ġurnata peress li hawn ħafna mezzi ta' komunikazzjoni u internet u jagħmel l-affarijiet iktar faċli mhux bħal qabel meta kienu jmorru. Ekku, ħanaddu biex naraw flimkien parti minn film sajra illi ħadet sem ukoll Kora. Jen, es tut mir leid. Sie haben mich dazu gezwungen, dich anzugreifen. Owen, haltet durch, ich hole Hilfe. Nein! Stopp! Du hast gesagt, es gibt immer einen Ausweg. Meine Familie wird sicher sein durch meinen Tod. Sie werden sicher sein. Das ist mein Ausweg. Ich habe dir das Kämpfen beigebracht, damit du dich beschützen kannst und nicht um zu töten. Ich bin sehr enttäuscht von dir. Du warst lange verschwunden, Meister Akyol. Was ist passiert? Es gab Komplikationen. Du hast dich nicht geändert, Meister. Warum hast du angerufen? Es geht um Destatix. Sie müssen aufgehalten werden. Das ist nicht mein Problem. Du sagtest, es gibt immer einen Ausweg. Jetzt sind wir der Ausweg. Wann fangen wir an? Bravissima, vera? Thank you. Brava. Kelli u koll għajnuna tal-stuntman li fil-sens, għax u ovvjament jaff iktar jġilet minni, jina ma naf li Aħna ġilet. nsegwu l-klip qed nara tajt il-klim minn taħt illi użat fil-film. Tajta? Iva, għax speċi dak l-skript mux xina, nikbeda mu mux improvisation, allura ċertu sentenzi tibqa tiftakarom. Mażgum. Jiena sa nitolbu Kora tajjeb. Taddi messaġġ. Kemm lil ġenituri illi ulidhom tajjeb jista' jkun illi jixtiequ jsifru x'għandhom talent għax għandhom jixtiequ jistudjaw, forsi qed isibuha diffiċli ġenituri li jerħu. Anke lil dawk iż-żgħażagħ illi għandhom opportunità f'idejhom u qegħdin jaqtaw qalbhom. Mela, kull opportunità għandna noħduha bajnejn miftuħin biex naraw li opportunità tajba, x'jeżistu ħafna mhux kulħadd wajjeb fid-dinja. Però jekk il-opportunità tajba, nissuġġerixxi l-ġenituri li jgħinuhom u li jissapportjawhom għax dak li jkun qasirit jitlef opportunità jkollhom ċertu regret li jkunu tilfuha, tihem minn ħafna bjajjina wkoll ċertu bilanċ fil-ħajja, qabel kien hemm min kien jgħid skola biss, u bataw min jgħid kantu sfin biss, però naħseb li l-bilanċ huwa tajjeb li persuna m'hemmx għalfejn tagħmel ħaġa waħda biss, tista' tagħmel iktar u dak li jkun iktar persuna mimlija, jkollu ħajja mimlija. Tajjeb, jiena nirringrazzjak ħafna.
Grazzi lilek. Skużani jekk forsi l-Malti tiegħi ma kienx daqshekk għax qabel kien hawn Norma u kien hawn John u issa taf li ma Tajjeb. Thank you. Tajjeb, ta' Qed u le nipprova. tajjeb immens. Grazzi ħafna li naqat magħna. Grazzi. Jiena nawguralek suċċess akbar mill diġa kellek. Ibqa' oħlom. Jiena nemmen ħafna fil-ħolm. Il-ħolm huwa sabiħ jekk nifqu nħolmu nistgħu nindefgħu ġo kamra u jiena naf li inti ma tingħalaqx ġo kamra. Not my thing. Pero nirringrazzja anka lilek u proset tal-programm għax nisma' ħafna affarijiet sbieħ fuq. Kemm ili ġejta u Malta għottilhom li ħankun fuq dan il-programm, nisma' ħafna affarijiet sbieħ u kemm tagħmlu affarijiet interessanti u li programm kult ħafna. Grazzi, grazzi immens. Tajjeb, grazzi u jiena onorata inni ngħid li ridek hawnhekk imma onorati aħna tim ta' 2030 illi ġejt tonorana preżenza tiegħek u kompli fuq ix-xogħol tiegħek, tajjeb kompli uża t-talent li tak il-bambin għax dana ma ġiex mix-xejn irridu ngħidu, tajjeb u għamilna gburin barra minn Malta. Grazzi mill-qalb. Tajjeb. Minn hawnhekk wasalna biex nagħlqu l-programm tagħna eżis telespettaturi. Eżatt kif nispiċċaw, intom tistgħu issegwu wkoll Sanremo l-istorja l-15 il-programm li dejjem imwassal għalikom minn Twani Xerri. Kalla jrid għada ikun hemm il-programm fit-8:30 kontra r-rieħ, preżentat minn Twani Xerri mal-politiċi mistiedna li jkunu residenti kun nhar ta' erba'. Wara jkoll ikun hemm il-programm xi ħlomt li jkun imwassal għalikom minn Nadja Borġ Bonaċi. Jiena ningrazzja lill-sponsors tiegħi ħwejjeġ il-all-in-one li tinsab fis-Siġiwi, lil-Xerri Complex li tinsab fil-Mellieħa kif ukoll il-ħod kukun għall-kura ta' wiċċ li jinsabu f'Ħażabbar. Ningrazzjaw it-tim tekniku tagħna lil Ryan Gallia, Luke Gallia, Charles Said, kif ukoll fuq il-kamera llum kena lil Bastian Fava, nirringrazzjaw dejjem lil direttur tagħna Paul Gallia li aħna nkunu dejjem taħt id-direzzjoni tiegħu. Hawnhekk nawguralkom il-lejl tajjeb Kalla jrid jiena niltaqa' magħkom il-ħamis flimkien ma' Dr. Joseph Mażini kif ukoll ma' Father Philip Kutajer. Il-lejl tajjeb u bħobbu l-xulxin. Brava. Dan il-programm tiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Piccord Cosmetics, Construct, All-in-One, Siġiwi, Artimusjon, B4, Bayleafs, What Art Lessons, Cafe con Amici, DIY Pavi, Hamrun Kiosk, X-Science, Home Essentials Mellieħa, Homeworks Plus, Makeup by Dea, Makeup Max Factor, Malta National Aquarium, Enoteka Marco Vella ta' Ħażebuġ għall-inbit ta' rapaka miċċili għall-mistiedna tagħna, Michelle Hair Salon, Xerre Complex, The Wooden Box,